Fi 2011 il-gvern permezz tal-Building Construction Act iwaqqaf il-BRO. Sewa, il-BRO parti mir-remit tagħha fit-2011 kien li joħloq dan ir-reġistru. 12 sena wara għadna bla fucking reġistru. Għandek raġun. Imma li huwa speċjali li tisaqsik, Mike, li inti taħdem mill-qrib ma' daw in-nies, li inti fl-industrija ma' daw in-nies, dawn in-nies għax ma ridux jew għax huma talment inkompetenti li ma jaslux biex jagħmlu reġistru. Le, biex xogħolija l-ħaġa, mela jien ngħidu sar fil-2011. Għax dan nuqqas ta' reġistru qed iwassal għal dawn l-imwiet. Jien ngħidu awtorità. Naqblu. Mhux bil-fors imma. Mhux bil-fors. Jekk ta' serjetà ta' fuq. Mhux ovvja, mhux innuqqas ta' serjetà. L-ebda regola. Dan huwa punt fundamentali. John, l-ebda regola, l-ebda liġi, ħadd assigura li 100% mhux ħajkollok. Mhux qed ngħidlek li f'daw 11 sena mietu f'daw 11 sena, 12 sena, mietu 44 ruħ. Eżatti. Perswas li tal-inqas wieħed minnhom li kieku kien hemm ir-reġistru tal-inqas wieħed minnhom u għad nkun Klementi u ħanin. Ma kienx imut. Jiġifieri, din l-inkompetenza tal-inqas qatlet persuna. Jiena smani da diskors għattu anke qudiem l-inkjesta ta' ġew Sofija. Illi affarijiet isiru isiru aħjar. Ġifieri naqblu. Naqblu. Le, jiena fati ma tafx inti tifhem. Illi fil-verità il-BRO 2011 meta sar daw ingħataw ftit flus. Issa immaġina inti tmexxi l-BRO. U għandek ftit flus xi tqassam għaddewlek ftit flus il-gvern biex tinvesti f'dak dipartiment il-ġdid. Inti bat tiddeċidi x'ħat tagħmel. X'inhu l-prijorità dak il-ħin? Illi jkollok l-iskrivaniji, tixtri l-computers, u tibda tħaddem il-pagi. Allura inti bat il-biċċa xogħol hija li l-BRO suppost da dipartiment il-BCA inna 20 ta' snin. Taf kemm kiber il-dipartiment tal-BRO fl-aħħar 11 sena, 12 sena? Li jew żgura saret qabża kbira tal-aħħar ta' fil-BCA jiġifieri. Għaxu bema ħan orjentawna għandis f'din il-konverzazzjoni sewwa. Mela il-BCA li kienet il-Building Construction Act sa waqfet fit-2011 il-BRO li kien il-Building Regulations Office. Bizmien il-BRO jidher f'2019 il-BRO sir il-British. Għalfej British, bil-fors British rritnajt, għet nishtiq li terġa tiġi reġina l-ora Salvana, nizumawa. Fil-2019 il-BRO titranżmuta ruħa u tibda sir il-BCA li hija il-Building Construction Agency li xogħla kien li minn hemmhekk issir il-Building Construction Authority. Sawa, issa, f'dan inti qed tajt illi ir-raġuni li li tajt li fit 12 sena ma toħroġ reġistru bro. Anke jekk inqabad aħbeġ jienu żewġ lavranti ta' noħorġu bieħda. It's not excusable. Iva. Again, qatt ma kien sar l-MDA ħadna l-inizjattiva ħan sa ngħidu ma nagħmlu xejn. Ma irrispondi li di għalfejn ma sarx. Ma nistax tifhem. U għax ma tifhimx men, tgħidlix ma tifhimx, inti tafhom il-dan nies għalfejn ma sarx. Iva, isma' għax m'għandhomx ċertu riżorsi. Inti għandek raġun. Illi fil-verità, inti biex jagħmlu liġi l-gvern. Kieku rreġistraw persuna kuljum fit-12 sena, kieku għandna il-reġistru tal-kontratturi tal-Angola, tal-Rwanda. Tinsiex kellhom affarijiet oħra x'jagħmlu ta' ividaw. Ismani, inti l-aħħar darba għandek il-ħaddiema tal-gvern nofstanari fis-sajf. Għandek ġifieri ovvjament id-dipartimenti mhumiex effiċjenti daqs il-privat ta'. John, id-dipartiment tal-gvern aħna nsibu diffiċli wkoll meta mmorru ninnegozjaw u nitkellmu mal-gvern u nitkellmu ngħidu isma' di taħseb issir fi żmien 3 xhur, jgħidlek 3 xhur jew sena. Kien għajdu għalfejn, msax jissir fi żmien 3 xhur. Għax inti l-gvern tinżix li huwa burokratiku. Dan huwa r-riżultat ta' korruzzjoni, tal-korruzzjoni. Isma' John, anka tal-klientelizmu tal-korruzzjoni ta' sistema li ma taħdimx. Iċ-ċivil huwa monstru ta' biex jaħdem. Ikraħ ħafna wkoll. Issa, il-biċċa xogħol li inti biex meta immaġina minn mindu tibda diskussjoni. Imma 12 sena mhijiex burokrazija, ma tgħidx li hija burokrazija 12 sena. Hija le isma', il-biċċa xogħol hija. They either didn't care. Jew kellhom il-pressjoni biex dar reġistru ma jsirx. Aħna żgur li qatt ma minna pressjoni biex ma jsirx. Għax din kemm il-darba li weħlu fina ċertu NGO sem barra u jippruvaw idawruha illi aħna ma ridniex, jien anzi
kemmi li president. Għat ma milt pressjoni biex ma jsirx reġistru? Anzi, fatti tara fil-medja. Jek nitkellem fuq liċenzji, fuq il-medja bħalissa xini għaddejja waħda mill-ikbar kwistjoni li għandi mal-gvern. Nixtieq li l-liċenzja tal-kuntatturi jisir iktar bis-serjetà. Issa, jiġifieri itnajlek jiena John, mhux talli ma nixtiequx isiru, talli qed ngħidlek jiġifieri dal-aħħar xhur mal-Ministru Stefan Zinzo Zoppardi li ngħid ukoll fl-istess ħin għamel biċċa xogħol tajba, jiġifieri ħdej jiġifieri għall-komplikazzjoni li għaddu minnu iċ-ċivil, għamel biċċa xogħol tajba. Jiġifieri iddiskutejnija, rajna l-public consultations, intervejna, kellna wkoll argumenti interni, jiġifieri anke bejn il-membri tagħna. Inti tinsiex illi jista' jkollok lobbying mhux mill-assoċjazzjoni, jista' jkollok kontratturi u żviluppaturi individwali jmorru mal-gvern, jitkellmu mal-gvern. Jiġifieri aħna fatta l-gvern bekk ngħidulu kemm jista' jkun sur gvern. Tkellem mal-assoċjazzjoni, toqgħodx titkellem fuq policies ma' individwi għax inti l-individwu jara l-biċċa tiegħu. U bħala assoċjazzjoni. X'konflitt hemm? Ċivili. X'konflitt hemm għax inti qed li jiena nkellem il-Żrin Zone ngħidlu XYZ. Eżatti. Imma mbagħad hemm nies li huma indipendenti jew ma membri imma ma xed jaqblu miegħi. Eżatti. U jmorru minn wara jagħmlu jiġri bħalissa m'hemmx bil fl-MDA fuq dan ir-reġistru? Ara, fuq il-liċenzja tal-kuntatturi saftit tal-ġimgħatilu kien hemm bil imma xiġara, mela ħaġet public consultation. Kellek il-bennejja żgħar ma ridux il-liċenzja. Ma il-bennej mhux diġà liċenzjati. Le, għataw tinsiex tal-kontratturi qed nitkellmu. Dar se dik inti bennej, tissir kontrattur. Jekk inti qiegħed tlieta min-nies, ma inti bennej u bitnej min-nies miegħek tista' tapplika liċenzja kontrattur. Qed tifhimni? Mela inti kinti bennej u tħaddem tnejn min-nies u ħadd mut waqqa binja għandek bżonn liċenzja ta' kontrattur. Għax issa sirt kontrattur għax kabbart il-business. Le, u mhux kabbart il-business biss, inti bennejt fisser li għandek is-sera ta' kapaċità tax-xogħol. Li issa sirt kontrattur, titur li għandek VAT number, li għandek tħallas it-taxxa, li għandek ċertu kwalifiki, saret iktar tqila. Mek xkellek iż-żgħar ma rridu xejn, kważi. U l-kbar ridu aktar ibsa ħafna l-liċenzja. Imma aħna. Ġifieri hemm qasma fil-ħsieb. Ta' żgur kien hemm qasma kbira. Kien hemm jew għatem. Le, jiena bħala President intqajt diversi drabi maż-żgħar, diversi drabi mal-kbar u ikkonvinċejt il-membri tagħna li għadnilhom isma' ejja mmorru għal di triq kif jixtieq imur il-gvern. Ħalli nibdew l-ewwel pass. Għax jekk nibdew ngħidu jekk il-gvern jisma' miż-żgħar u ma jagħmel xejn, problema għal kulħadd. U jekk jisma' minnkom mill-kbar biss, ħatkun problema x'ħajwafqu lil kulħadd. Aħna nemmnu li iż-żgħar. U l-ewwel pass huwa? Huwa l-ewwel pass kif ħadem il-gvern. Aħna li jien biex naqbel magħhom bħala MDA ma naqblu mal-gvern huwa li neħħa l-obbligu mid-draft public consultation għal-liġi neħħa l-obbligu tal-insurance li tipproteġi lil ġirien u lil ħaddiema. U hemmhekk kellna xejn disgwit qawwi. Għax jiena nemmen li l-ebda kontrattur ma jista' jaħdem mingħajr ma jkollu insurance li jipproteġi lil ġirien jew li dak il-ħaseb min ħallas l-insurance. Bħalissa l-iżviluppatur ħallas l-insurance. Meta jkun hemm sit għaddej, l-insurance min ħallasa? Le, bħalissa ara, l-iżviluppatur iħallas insurance li jkkaverja l-proġett. Sewwa. Jekk ikun mhux indemnity? L-indemnity issa da xejn teknika ħafna, biċċa xogħol hija li meta żviluppatur jħallas l-insurance taf ikun hemm instanzi fejn il-kontrattur ma jkunx kavert u jispiċċa min ibati jew il-ħaddiem tal-kontrattur jew il-ġirien. Allura, infatti tkellimna mad-diskussjoni taf x'kienet ir-raġuni inti, taf fejn ma kienxu. Għax li l-Assoċjazzjoni tal-Insurance qalu li hawn ċertu kontratturi li maħniex lesti ninxurjawhom. U għatlu għal xiex. Ma mhux dak is-suq. Għatlu għal xiex mitkomx. Għallax mhumiex serji biżejjed. Għatlu allura jekk jien nemmen il-kontrattur li mhux serju biżejjed biex iġib insurance, mhux serju biżejjed biex iġib il-liċenzja.
Mela, tlaqna?